Inselmilkom, erġajna l-tajna biex nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID-19 hawn Malta. Il-bieraħ għamilna 1,392 tests u minn dawn ħarġu 2 li huma pożittivi. Allura issa t-total huwa ta' 482. Dan kien minn total ta' 38,337. Aħbar tajba hija li kellna 4 min-nies li issa fiequ u allura t-total ta' nies li fiequ huwa ta' 407 u issa n-numru ta' każijiet attivi dejjem qiegħed jonqos huwa ta' 72. Naraw x'kienu dawn iż-żewġ każijiet ġodda li kellna. Kellna mara Maltija ta' 30 sena li din bdiet bis-sintomi fl-4 ta' Mejju b'ġeħ ta' ras, griżmeja juġawa, kellha uġieħ fil-ġogi u wejja. Din ma kienx qiegħda taħdem imma għamilna contact tracing tal-komplament tal-familja tagħha. Każ ieħor huwa marbut mal-każ li kellna l-bieraħ tal-persuna li miet ta' 81 sena u propju din hija mara ta' 32 sena li hija mill-Filippini u li taħdem carer f'Karen Grek. Din bħalmetilkom il-bieraħ aħna meta jkollna każ aħna mill-ewwel nagħmlu risk assessment tas-sitwazzjoni u f'din is-sitwazzjoni aħna propju għamilna testijiet tal-ward kollha fejn kien il-pazjent kif ukoll tal-carers u l-istaff li kienhom kuntatt ma' dan il-persuna. U din propju hemmhekk aħna meta investigajna lil carers u l-istaff għaltilna li propju kellha sintomi fl-4 ta' Mejju bid-deni u diarrea. U għalhekk aħna għamilna test il-bieraħ u din ħarġet li hija pożittiva. Mill-kumplament tat testijiet li għamilna t-testijiet fuq 15 il-pazjent fl-istess sala u kif ukoll għamilna 56 test fuq l-istaff li setgħu kellhom kuntatt mal-pazjent jew inkella anka firxa iktar wiesa. U dawn kollha ħarġu negattivi. Ġifieri hemmhekk kollok sitwazzjoni tajba fejn aħna nkomplu nsegwu wkoll il-komplament tal-isptar anka fejn ikun hemm l-infection control measures biex aħna kemm jista' jkun nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Dawk kienu żewġ każijiet pożittivi li kellna. Kellna bħalma qed 4 każijiet li fiequ. Allura t-total huwa ta' 407 nies li fiequ mill-bidunet, numru li dejjem qiegħed jiżdied bħalma huwa mistenni. Kellna persuna wieħed ta' età bejn 10 u 19 sena, żewġ persuni bejn 20 u 29 sena u persuna waħda bejn 40 u 49 sena. Xtaqt nagħtikom ukoll ftit rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-Halfar Tent Village fejn infakkarkom li hemmhekk kellna numru ta' każijiet u propju aħna konna poġġejna dan il-Halfar Tent Village f'kwarantina kemm biex aħna nkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni ġa din il-post imma anka wkoll biex aħna nkun nistgħu nipproteġu lill-popolazzjoni minn persuni li jistgħu jkunu f'kuntatt ma' ħaddieħor. Il-ħidma saret tajba ħafna flimkien ma' l-entitajiet li huma responsabbli minn dawn iċ-ċentri u nfakkarkom li t-total ta' każijiet li kellna f'dan iċ-ċentru kien ta' 50. Però aħna bqajna nsegwu dawn il-50 persuna u anka kellna numru tajjeb minnhom li propju fiequ u kellna 21 minn dawn li issa li fiequ u għamlu 7 ijiem oħra kwarantina u allura hemmhekk aħna tkun ikkonfermajt li dawn ħelsu mill-virus allura ma jkunx għadhom ta' riskju għal ħaddieħor u hemmhekk aħna dawn mexxejnihom f'post ieħor ta' ċentru miftuħ propju f'Ħalfar taħt l-organizzazzjoni tal-Awas. Għandna 29 oħra li huma pendenti biex ukoll joħorġu, għandna minn dawn 19 li diġà huma fiequ, però qegħdin jistennew 7 ijiem ta' kwarantina. U għandna wkoll qegħdin insegwu 10 persuni oħra minnhom li kienu pożittivi ħalli hekk aħna u dawn ukoll la darba nkunu ċerti li l-virus ikunu eliminawh hekk inkun nistgħu nerġgħu noħorġuhom. Ba minn hekk ukoll aħna bqajna wkoll insegwu dawk il-gruppi li qegħdin f'kwarantina u infatti aħna kellna numru minnhom li diġà ħriġnihom il-kwarantina b'hekk aħna f'dis sitwazzjoni nkunu qegħdin ngħinu kemm lilhom għaliex inti wara li kienu f'kwarantina aħna naqqasna ċ-chances li kien hemm iktar trasmissjoni bejniethom. Però wkoll li meta inti toħroġ in-nies minn ġa dawn il-post propju lura għal ġa l-komunità hemmhekk tkun assigurajt li huma ma jkunux ta' riskju għal ħaddieħor.
Aħna bħalissa għaddejjin fuq il-miżuri li aħna propju bdejna nirrilaxxaw u bħalma dawk in-nies li ħarġu raw is-sitwazzjoni anka aħna qegħdin insegwu s-sitwazzjoni u tibda tara li dik il-kooperazzjoni li kellna mill-pubbliku meta aħna bdejna bil-miżuri fejn huma segwewa ukoll għandna l-maġġor parti tal-pubbliku li propju qiegħed isegwu wkoll dawn il-miżuri ta' rilaxxament. Ġifieri meta timxi fit-toroq tagħna tibda tara li għandek il-ħwienet li qegħdin ikomplu jsegwu dawn il-miżuri li propju huma wkoll mezzi ta' mitigazzjoni. Fejn għandek bażi ta' social distancing, allura f'dawn il-ħwienet b'aspett pożittiv ħafna tara li f'dawn il-ħwienet kienu qegħdin idaħlu persuni skont l-erja ta' dak il-ħanut. Allura hemmhekk il-kuntatt ma' persuni oħra ħajonqos. Għandek allura protezzjoni kemm lin-nies li jitlu fil-ħanut imma wkoll protezzjoni lill-impjegati li jaħdmu fil-ħwienet. U anka bi pjaċir tara wkoll li għandek numru ta' nies li qegħdin jilbsu l-maskra u dan huwa importanti ħafna għaliex hemmhekk aħna nafu li permezz tal-maskra inti tkun qiegħed jekk inti għandek il-virus u forsi ma tafx bih tkun qed tipproteġi milli tgħaddih lil ħaddieħor. Allura hekk b'sens ta' altruiżmu jekk kulħadd ħajilbes il-maskra fejn hu jidħol f'dawn il-postijiet fejn hemm numru ta' nies li jiltaqa' magħhom, hemmhekk aħna ma nkunux qegħdin ngħaddu l-virus lil ħaddieħor. Din hija sitwazzjoni inkoraġġanti u nappella biex nibqgħu sejrin hekk u allura hekk in-nies ikun jistgħu jinqdew mill-affarijiet u l-bżonnijiet li għandhom jixtru mill-ħwienet u imma wkoll fl-istess ħin aħna nkun nistgħu nżommu trasmissjoni taħt kontroll. Dear everyone, we have met again to give a review of the COVID-19 situation in Malta. Yesterday we have done 1,392 tests, and out of these we had 2 positive cases. So the total number of positive cases is 484. This is the result of the total number of swabs of 38,337. Good news as well is that we continue to have more recovered cases. Remind you, these are the cases which are tested after 14 days, and when the result is negative, then the person is declared as recovered. However, if the person had been symptomatic, he will need another 7 days until he is released from quarantine. And the total of recovered cases up to now is 407, so the total of active cases is 72. As you can see, the situation in Malta is stable now, whereby the number of cases is kept at a low level, which is very encouraging because we can continue with controlling the situation in Malta. Very encouraging as well is the fact that, as we have seen with the adherence to the measures that we instituted, the same we have seen that the majority of the population is adhering to the release of the measures, whereby we are seeing that people who own shops are actually adhering to the measures in the number of people who are allowed to enter the shops, which is worked out according to the area of the shops. So this is very important for social distancing, for the number of people who come in close contact with each other. And also very positive is the fact that you see people who are wearing masks. We have seen masks of different types. However, the most important thing is that the masks are worn properly. And also that they are worn in situations where people are going to be in contact with other people who are different from the workplace and also from the people who they are usually in contact with in their households. So I appeal to everyone. This is a situation where we need to continue working together to keep the situation under control. But slowly, we have now started seeing the situation where, with control measures, people can start going to shops for items that they required, but always adhering to these mitigation factors so that we ensure that the situation remains stable. Thank you. Naddu issa għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Matthew mill-Orizzont. Orna f'snar tajjeb, Professor Gawċi, xtaqt insaqsik jekk jogħġbok. Riċerka internazzjonali saħqet il-possibilità kbira li kemm pazjenti, però speċjalment il-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa, huma suscettibbli ħafna iktar għal mart mentali, fosthom il-PTSD, Post Traumatic Stress Disorder. Jekk fil-preżent intix konxja ta' xi ħaddiema fis-settur tas-saħħa jew dipartimenti oħra li qegħdin ibatu mis-saħħa mentali tagħhom u x'qiegħed isir biex dan tiġi protett
u anke kif ikun hemm bżonn li kura neċessarja tingħata. Grazzi ħafna. Iva, Matthew, dan importanti ħafna li qajjemt illum li bażikament aħna nafu kemm minn riċerka li tiġri li meta inti għandek bidla, għandek sitwazzjoni ta' pandemija fejn il-ħajja ta' kuljum ma tistax tibqa' dik il-ħajja li konna qegħdin ngħixu qabel din il-pandemija. Allura, hemmhekk ikollok sitwazzjoni fejn ikollok nies li jibdew iżidu fis-sitwazzjoni tagħhom ta' anżjetà. U din rajni għamil bidunet aħna, u allura anka aħna waqqafna helpline fejn il-pubbliku ġenerali jkun jista' jċempel dan il-helpline u hemmhekk tiġi offruta għajnuna għal dawn in-nies li jkunu qegħdin ibatu b'anżjetà li s-soltu ħafna minnhom ma kinux ibatu. Ikollok sitwazzjonijiet ukoll fejn ikollok nies li s-soltu kellhom anżjetà immissa f'din is-sitwazzjoni jaraw li kellhom iktar żieda f'din l-anżjetà. U iva wkoll bħal mezz tajjeb inti jista' jkollok sitwazzjoni fejn inti jkollok mart mentali fejn persuni li diġà jkunu jibatu b'mart mentali jkollhom iktar aggravazzjoni tas-sitwazzjoni tagħhom. Għal dawn kollu ħsibna għal pubbliku ġenerali permezz tal-helpline imma anke fuq il-postijiet tax-xogħol ħibna lihom. Anka aħna fuq il-postijiet ta' xogħol f'healthcare fejn il-healthcare huwa wieħed mill-iktar postijiet fejn bħalissa u anka f'dawn iż-żminijiet kulħadd minna kien għaddej f'ħidma kemm li inti qed iżżid iktar il-ħinijiet tax-xogħol tagħna, imma anke fejn inti tibda tara is-sitwazzjonijiet ta' anke persuni li jkunu qegħdin ibatu b'dawn il-kundizzjonijiet imma anke kundizzjonijiet oħra. U allura l-għajnuna qiegħda hemmhekk kemm għall-pubbliku ġenerali kif ukoll għal ħaddiema tas-saħħa. Julia minn Malta Independent. Good afternoon, Professor Gauci. I know we've already previously asked you questions regarding sports, but now there are 3 Premier League clubs who have requested the MFA for the football season to resume in July. That's just 8 weeks away from now. Do you think this would be viable? And second question, a number of countries that have eased restrictions are experiencing a new spike in cases. Are you worried that the same thing can happen here? Thank you. Iva, aħna bħalma ħabbarna għamilna dawk il-miżuri ta' ftuħ ta' ħwienet li huma ta' non-essential dawk li konna laqna li żidna n-numru minn 3 għal 4 ta' nies li jistgħu jiltaqgħu fi gruppi u anke żidna s-servizzi tas-saħħa u anke issa irrilaxxajna iktar fuq nies li jistgħu jivvjaġġaw bejn Malta u Għawdex. Dawn kienu l-ewwel grupp ta' miżuri li aħna daħħalna lura. U issa irrid jgħaddi żmien biex aħna nkun nistgħu nevalwaw din is-sitwazzjoni ħalli nkunu żgur li s-sitwazzjoni tibqa' stabbli. U mbagħad nkun nistgħu nevalwaw x'miżuri oħra nistgħu nirrilaxxaw. U marbuta wkoll mat-tieni mistoqsija tiegħek hija li aħna qegħdin nkunu kawteli ħafna għaliex li aħna nevitaw li ikun hemm iktar żieda ta' dawn il-numru ta' każijiet li qed ikollna bħalissa huwa l-għan prinċipali tagħna għaliex aħna rridu kemm jista' jkun inżommu n-numru ta' każijiet baxx u anka li aħna nassiguraw li nibqgħu nipproteġu n-nies li huma vulnerabbli biex dawn jekk nevitawlhom li jaqbadhom dan il-virus nkunu qed nevitaw li dawn ikollhom komplikazzjonijiet jidħlu l-isptar u anke mwiet. Jekk tqabbel ir-rata tal-imwiet tal-mortalità hawn Malta tqabbilha ma' pajjiżi oħrajn bħalma ġara fl-Italja, aħna rnexxielna nżommu r-rata tagħna baxxa ħafna komparata ma' pajjiżi oħra per capita. U dan huwa l-ħidma tagħna li hemmhekk qegħdin nagħmluha flimkien mal-pubbliku ġenerali għaliex irridu l-kooperazzjoni ta' kulħadd. Massimo minn Malta Today. Hi, Prof. Gauci, just that niċċara ftit mill-immigranti li hemm fil-ċentri ta' detenzjoni. Kemm minnhom għadhom taħt kwarantina? Aħna, mela, dawn li semmejt għandek il-numru ta' nies ta' persuni li kienu pożittivi fejn aħna bħalma semmejt kellna numru minnhom li diġà ħarġu għaliex huma kienu recovered, għamlu 7 ijiem oħra u lura hemmhekk ħriġnihom. Barra minn hekk ukoll kellna 42 li aħna diġà ħriġnihom minn dawk li aħna bdejna naqbduhom kwarantina ma' xulxin. Allura issa baqalna l-kumplament li aħna qegħdin inżommuhom kwarantina sakemm jgħaddu l-perjodu li kellhom espożizzjoni għal ħadd ieħor ħalli eventwalment ukoll sakemm ma jkollniex iktar każijiet aħna nkun nistgħu nibqgħu noħorġu iktar gruppi. Charmaine minn Newsbook. Nsellimlek, Professor Gauci, fost il-miżuri li jridu jsegwu tal-ħwienet li għadek kemm aċċennajt għalihom inti,
hemm dik li n-numru ta' nies fil-ħanut ikun limitat għal persuna kull 10 metri kwadri. Jekk b'dan ir-regolament ħanut ikun jista' jkollu 5 persuni fl-istess ħin, il-5 persuni jkunu jinkludu lil tal-ħanut ukoll u dawn il-miżuri ta' social distancing japplikawx għall-uffiċini. Grazzi. Mela, Charmaine, din is-sitwazzjoni fejn inti tara kif l-aħjar taħdem kemm għandek bżonn kemm huwa l-limitu ta' nies li jistgħu jkunu f'ħanut, inħadmet ukoll fuq evalwazzjoni fejn inti tara x'għandha tkun id-distanza tal-persuni minn wieħed għal ieħor u anke kemm inti jista' jkollok persuni ġa area speċifikata. Aħna wkoll rajna x'qed jiġru kollha barra minn Malta ħalli naraw x'kienu dawk il-miżuri li ħadmu u meta aħna kienet li għamilnija li inti kollok persuna waħda għal kull 10 meter squared tal-erja tal-ħanut ma tinkludix l-istaff li ħajkun hemm bżonn fil-ħanut. Però wkoll bħala wkoll linji gwida wkoll għamilna rakkomandazzjonijiet li tal-ħanut ikollu wkoll jara min huma dawk in-nies vera li għandu bżonn fil-ħanut ħalli bekk inti tnaqqas in-numru ta' nies li qegħdin in totali fil-ħanut. Il-limitu allura huwa għal customers li qegħdin jitlu fil-ħanut. Importanti wkoll imma li inti barra li inti għandek in-numru ta' nies li jitlu fil-ħanut, ukoll li dawn in-nies imbagħad ma joqogħdux ma ġemb xulxin waqt li qegħdin fil-ħanut, allura dak id-distanza ta' 2 meters ġal-ħanut tapplika wkoll. Fuq il-postijiet tax-xogħol, ir-rakkomandazzjonijiet huma li kemm jista' jkun inti tagħmel is-social distancing, però nifhmu li inti għandek ċertu ċirkostanzi fejn persuni ma jkunux qegħdin 2 metri l bogħod minn xulxin. Allora f'dak iċ-ċirkustanza inti mbagħad trid tuża protezzjoni addizzjonali bħal pereżempju jew tagħmel perspex jew inkella tuża l-face shields jew inkella tuża l-maskri. Dejjem aħna anke l-pariri li dejjem qegħdin nagħtu lil kull min jistaqsina anke fuq il-postijiet tax-xogħol hija li nużaw il-prinċipji bażiċi ta' prevenzjoni għaliex nafu kif jinfirex dan il-virus. Nigel minn TVM. Nigel minn tix tinstema. Il-wara nofsenari tajjeb il-Professor Gawci, spera tismani. Iva, grazzi. Għanerġa nireferi għal-mistoqsija li għamlet Ġulja minn Dimota Independent fejn pratikament staqsiet dwar il-fatt li għandek 3 timijiet ewlenin fil-kampjonat Premier illi batu l-segretarju tal-MFA jistaqsu jekk jistawx proponew anzi li fl-10 ta' Ġunju jerġgħu jibdew it-taħriġ. Bħalissa f'dan il-mument inti tapprova illi jistgħu jittieħdu deċiżjonijiet bħal dawn u jibda t-taħriġ fl-10 ta' Ġunju u fl-ewwel ta' Lulju jerġa' jibda l-kampjonat Premier iva jew le. Tieni mistoqsija dwar iċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar. Il-maġġoranza li hemm hemmhekk baqgħu repetutament jiġu rriżultaw negattiv għat-testijiet. Dawn hemm xi ħiel ta' meta ħajli jistgħu jkunu joħorġu mhux jibqgħu jinżammu ġewwa ċentru miftuħ ta' ħalfar. Grazzi. Mela, fuq il-futbol, bħalma spjegajt, bħalissa ma nistgħux nieħdu deċiżjoni x'ħaj jiġri f'Ġunju. Aħna bħalissa qegħdin insegwu s-sitwazzjoni ta' x'qed jiġri permezz ta' dawn il-miżuri li raxxajna u tista' tgħid eżatti x'miżuri oħra jistgħu mbagħad jinfetħu la darba aħna naraw li s-sitwazzjoni tkun baqgħet stabbli. Fuq iċ-ċentru ta' ħalfar, għal-medna aħna għamilna t-testijiet f'dan iċ-ċentru u aħna bdejna wkoll nagħmlu kwarantina tal-persuni ma' xulxin ħalli kinti għandek grupp li dawn ħarġu kollha negattivi hemmhekk għandhom id-data ta' meta huma joħorġu. Ġifieri aħna l-aħħar każ li kellna pożittiv mill-grupp il-kbir kien propju fil-bidu ta' Mejju u allura hemmhekk inti għandek 14-il ġurnata mill-aħħar każ pożittiv li kellna. Hemmhekk hija data aħna naraw li permezz ta' miżuri li jittieħdu propju f'dan iċ-ċentru naraw li kemm jista' jkun qed nippruvaw nipprevenu li jkollna iktar każijiet ħalli bekk imbagħad ikun jistgħu jiġu rilaxxati mill-kwarantina dawk il-persuni wkoll. Grazzi. Jean Paul minn Lavin Malta. Good afternoon, Professor Gauci. Hope all is well. My first question is with regards to hand sanitizer and how can people tell whether hand sanitizers outside outlets are effective or not? Is there standard being used across the board? My second question is with regards to elderly people as well as pregnant women and whether they're allowed to enter or work inside these retail stores. Thank you. Yeah.
Fuq il-hand sanitizers, aħna wkoll tajna linji gwida ta' dawn il-hand sanitizers x'għandhom ikunu u rridu niftakru li meta inti għandek retail outlet fejn għandek ħanut, dan huwa għal-GTO stess li inti li juża l-alkohol rub li huwa alkohol rub li huwa skont ma huwa rakkomandat. Għaliex ma dan kollu u qed jippreveni li jkun hemm trasmissjoni propri fil-ħanut tiegħu. Rridu niftakru li wkoll fil-ħanut hemm l-impjegati ta' dan il-ħanut stess. Allura hawnhekk inti għandek minn kull parti li jkun qed jassigura li meta huma qegħdin jimxu mal-miżuri li aħna għamilna l-linji gwida għalihom dawn u qegħdin hemmhekk biex aħna nikkontrollaw it-trasmissjoni kemm fil-komunità imma anke biex ikun hemm il-protezzjoni tan-nies li qegħdin jaħdmu ġewwa. Fuq l-anzjani u n-nies vulnerabbli għandna l-avviż legali, l-avviż legali pjaċir tara li ħafna nies imxew miegħu għaliex dan l-avviż legali kien qiegħed juri li dawn huma nies li huma vulnerabbli li jekk huma ikollhom il-protezzjoni għalihom huma ħajkunu qed jevitaw li jkollhom komplikazzjonijiet u anke mwiet. U allura hemmhekk aħna l-appell tagħna huwa lin nies vulnerabbli ma joħorġux għal dak l-affarijiet li m'għandhomx bżonn. Dak huwa l-appell tagħna li jibqa' hemmhekk. Claire minn Times of Malta. Good afternoon, Prof. Gauci. So on the number of tests, is the figure for today a record number? It seems to be highest we've had in recent weeks, and we have the capacity to increase this even more. And on the contact tracing app, is there a date? Or what's the situation there? Are we close to launching this? And is it still necessary given the situation we're in? Thank you. Aħna bħalma edna qegħdin bħalissa f'din il-fażi ta' tranzizzjoni, allura aħna rridu nkomplu dejjem insaħħu iktar it-testijiet li qegħdin nagħmlu ħalli aħna nkunu l-ewwel nett ċerti bil-istampa li hemm fil-komunità tagħna, ċerti wkoll fir-rata ta' trasmissjoni u anke nkunu nafu li jekk ikun hemm xi każijiet aħna nkunu nistgħu nikkontrollaw dawn il-firxa ta' dawn il-każijitt permezz ta' iżolazzjoni u kwarantina tal-kuntatti tagħhom. Għaliex dan huwa sitwazzjoni fejn inti taf li għandek trasmissjoni li hija baxxa għaliex tkun qiegħed tagħmel testing. Infatti l-istrateġija ta' ħafna pajjiżi hija test ħalli inti taqbad kemm jista' jkun il-każijiet. Din hija importanti ħafna li aħna nkomplu nsegwu. Fuq il-contact tracing gap bħalissa għaddejjin diskussjonijiet anke mal-Unjoni Ewropea imma anke ma' diversi pajjiżi oħrajn. Ħalli aħna naraw lim l-aħjar mezz li aħna nkun nistgħu nagħmlu dan il-contact tracing gap, però bħalissa għadna qegħdin naraw x'inhi s-sitwazzjoni kif inhu l-aħjar li napplikaw din il-contact tracing gap u kif l-aħjar tiġi propju mibnija din l-app. Marija minn Net News. Sellimlek Prof. Gauci. Diversi nies qed iċempluna jsaqsuna, bażikament meta wieħed jilbes il-maskra u jilbisha għal ftit minuti biss, forsi sakemm imur jixxerġer jirtorna lura d-dar. Dan għandu jiddisponi minna mal-ewwel jew jista' jerġa' juża forsi anke fl-istess ġurnata. U t-tieni mistoqsija, bħalma kulħadd jaf nhar il-ħadd li ġej se jkun ċelebrat jum l-om u pajjiżna għandna l-użanza li ħafna familji ltaqgħu flimkien għall-ikla famuża tal-offsinar. Forsi terġa' t-tieni l-appell tiegħek biex in-nies xorta jibqgħu jimxu mal-miżuri soċjali u jżommu social distancing. Thank you. Grazzi Marija. Fatti tal-maskra għandna ħafna mistoqsijiet. Rridu niftakru li l-maskra noqogħdu attenti li ma tkunx tixxarrab. Rridu nifhmu li meta inti għandek in-nifsijiet tal-persuna stess dan għandu il-moisture l-umdità, allura hemm ċans li inti hemmhekk ixxarrab il-maskra bl-umdità stess. Jekk il-maskra tixxarrab importanti li tinbidel, ma terġax tintlibes għaliex inti hemmhekk tkun qed tnaqqas l-effettività ta' din il-maskla, allura hemmhekk ikun hemm trasmissjoni tal-mikrobu. Fuq jum l-om, Iva, nhar il-ħadd huwa jum l-om, nimmaġina li huwa ġurnata li hija mistennija ħafna, nifhem ukoll li hemm ħafna nies li jixtiequ jkunu f'kuntatt ma' ommijietom, dawk li huma anzjani u anke li huma vulnerabbli, però rridu niftakru li l-aħjar rigal li nistgħu nagħtu lill-omijietna jekk huma dawn li huma vulnerabbli li nkomplu insaħħulhom il-protezzjoni tagħhom. Jiġifieri ejja nużaw mezzi oħra ta' komunikazzjoni, ejja nużaw anke jekk nagħtuhom rigali nistgħu llum il-ġurnata wkoll ngħaddu r-rigali b'mezzi oħra, però ejja ma tkunx il-jum l-om li aħna nkunu qegħdin impoġġu lill-ommijietna vulnerabbli f'pożizzjoni li nkunu qed naggravawlhom is-saħħa tagħhom. Nicole minn One News.
Robs Gawċi, nsellimlek. Mill-biraħ li persuna ħarġet mill-ITU forsi tina ftit domanda madwar il-kondizzjoni medika tal-persuna. Iva, grazzi Nicole. Infatti aħna qegħdin naraw li n-numru ta' nies li kellhom bżonn jitlu l-isptar u anke n-numru ta' nies li kellhom jitlu propju l-intensive care unit kien baxx ħafna. U dan huwa sitwazzjoni li hija tawgura ħafna tajjeb għaliex aħna hekk naqqasna l-impatt fuq is-saħħa tal-poplu Malti, speċjalment fuq dawk in-nies vulnerabbli. Aħna għandna sitwazzjoni fejn il-persuna li kien qed jiġi monitorjat propju fl-ITU, dal-aħħar kellna 2, dawn kollha marru tajjeb ħafna u allura issa reġgħu marru lura fis-sala li m'għandhomx bżonn il-kura ta' l-intensive care unit. Dan hija inkoraġġanti u jalla li aħna nibqgħu insegwu din is-sitwazzjoni, nibqgħu nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli għaliex hekk huwa l-aħjar mod li aħna nkun nistgħu innaqsu l-impatt ta' din il-virus fuq il-popolazzjoni Maltija. Min hawn naslu fit-tmiem ta' dan l-aġġornament, nappellalkom biex aħna nkomplu nsegwu l-miżuri, nieħdu l-mezzi ta' protezzjoni, nobdu r-regolamenti u niftakru f'ħaddieħor li ma nkunux aħna kaġun li nkun nistgħu nferxu lil marda lil ħaddieħor. Nsellmilkom u l-ġurnata tajba.